Tlestit l-ewwel fażi tal-proġett ta' riġenerazzjoni fl-Imqabba li qed issir b'investiment ta' iżjed minn 2 miljun euro. F'din il-fażi tax-xogħlijiet twaħħlu ma' 850 metru ta' katusi tal-ilma sabiex jintlaqa l-ilma tax-xita mill-pjazza f'ġibjun ta' iżjed minn 11,000 metru kubu ħalli tissolva darba l dejjem il-problema tal-arar fiċ-ċentru tal-Imqabba. Wara l-festi tas-sajf se jissokta x-xogħol fil-pjazza b'xogħol fuq pavimentar ġdid biex jikkumplimenta l-ambjent. Dan il-proġett jaħseb ukoll biex is-servizzi u l-konnessjonijiet fil-pjazza jiġu rilokati għal taħt l-art. Is-Sindku tal-Imqabba Dr. Charlene Muscat qalet li dan l-investiment huwa wieħed bla preċedent fl-Imqabba grazzi għal ħidma u kooperazzjoni bejn il-Kunsill Lokali u l-Ministru għat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali. Il-Ministru Ian Borg sostna li l-Gvern huwa impenjat li tejjeb l-infrastruttura fuq kull livell f'pajjiżna minn dik tat-toroq għal faċilitajiet u anke l-ispazji pubbliċi. Saħaq li permezz ta' proġetti bħal dawn huma simbolu għal ħidma li qed issir mill-Gvern hekk kif il-proġetti qed imorru lil hinn minn qan wieħed biex il-komunitajiet igawdu minn investimenti li qed isiru f'diversi nħawi ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.